Nhar il-Ħadd il-Prim Ministru Laurence Gonzi ddikjara ruħu sodisfatt b'kemm skontu żdiedet il-paga minima fl-aħħar snin. Il-minimum wage f'pajjiżna meta tot iż-żidiet kollha li tajna żdiedet f'dal-aħħar 4 snin b'1,000 € fis-sena. Dan ifisser li biżdieda ta' 500 euro fil-ġimgħa li l-Prim Ministru Laurence Gonzi u l-Ministri tal-Kabinett tiegħu taw lilhom infushom f'ġimagħtejn biss ħadu żieda li ħadu f'sena sħiħa dawk li jgħixu bil-paga minima. Nhar il-Ħadd Laurence Gonzi ddikjara wkoll li l-Maltin u l-Awċin għandhom aktar flus fil-but għaliex mill-aħħar elezzjoni ġenerali l-hawn żdiedet il-paga medja f'pajjiżna. Il-paga medja żdiedet b'2,000 €. Dan ifisser li biż-żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa li l-Prim Ministru Laurence Gonzi u l-Ministri tal-Kabinett tiegħu taw lilhom infushom f'erba' ġimgħat biss ħadu żieda li ħadu f'sena sħiħa dawk li jgħixu bil-paga medja. Iż-żidiet li kwota nhar il-Ħadd Laurence Gonzi fil-paga minima u fil-paga medja jikkonfermaw id-differenzi kbar bejn iż-żidiet li skont il-Prim Ministru ħadu eluf ta' familji u żidiet li ħadu u l-Ministri tiegħu. Waqt li dawk paga minima raw id-dħul tagħhom jiżdied b'1,000 € fis-sena u dawk paga medja b'2,000 € fis-sena wara żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa, Laurence Gonzi u miegħu il-Kabinett raw id-dħul tagħhom jiżdied b'26,000 €. Fl-aħħar snin olew il-kontijiet tad-dawl u tal-ilma, il-prezzijiet tal-fuel u tal-gass kif ukoll tal-aktar affarijiet essenzjali bħall-ikel.